Il-problema tat-traffiku f'Malta hija waħda li aktar ma jmur aktar qed tkompli tiżdied. Issa, il-Ministru tat-Traffiku ħareġ b'miżura biex suppost itaffi din il-problema fejn kull min jirritorna l-liċenzja tas-sewqan jingħata 25,000 euro għalkemm jidher li hu personali mhux lest joqgħod mingħajr liċenzja bl-iskuża li għandu driver. Se jkun hemm affarijiet illi jien stess ħa nipprova wkoll, imma lillum ngħidlek li nispiċċawha b'mod riduttiv. Jekk jienu stanċed il-liċenzja, naħseb mhux se nibqgħu l-isbok tal-eżerċizzju. Il-flyover fil-qalba tal-lokalità tal-Imsida ukoll kellu jkun proġett li jnaqqas it-traffiku f'din il-lokalità, però jidher li l-Ministru Chris Bonnet u lanqas is-CEO ta' Infrastructure Malta Steve Ellul ma kienu kapaċi jagħtu garanzija li t-traffiku se jkun qed jonqos. Bil-Ministru jgħidilna li hu m'għandux iċ-ċifri eżatt u għalhekk jibatna għand Infrastructure Malta. Jidher li t-traffiku se jkun qiegħed jonqos. In-numri preċiżi m'għandix, jirid tistgħu tgħidu l-Ministru ma jafx kemm jonqos it-traffic għax qed nistennija min-naħa tagħkom, imma jekk tagħmlu mistoqsija l-Infrastructure Malta m'għandix dubju illi l-figuri jaslulkom. Ministru qalli biex insaqsi xi ħadd minn Infrastructure Malta dwar kemm ħajkun qed jonqos eżatt it-traffiku la darba jkun lest il-flyovers. Tista' twiġibni? Ara punt importanti ħafna dan il-proġett huwa proġett li huwa wieħed minn kull lana ta' proġetti l-Infrastructure Malta għadha li għamlet diġà qiegħda tagħmel bħalissa u se tkun qed tagħmel fis-snin li ġejjin. Kemm jonqos laqqas inti ma ħadd twiġibni għax il-Ministru batni għandek u xorta ma wieġibniex kemm jonqos it-traffiku. Tajjeb li tkun taf ukoll illi hawnhekk propju hawnhekk ġewwa l-Imsida Creek se jkollna kważi 2000 metru, 2 kilometri ta' passaġġi sikuri għal kull min irid jimxi. Intant il-Ministru Chris Bonnet matul il-jum tal-ħamis stieden lill-medja biex ikunu jistgħu jsegwu sew fiex wasal dan il-proġett. Għalkemm fl-aħħar ħin il-ġurnalisti kienu waqfa milli jidħlu fis-sit fejn qed isir ix-xogħol għaliex din bħalissa hija construction site. Dan minkejja li s-sejħa l-medja kienet propju biex iżuru din iż-żona.